Matul il-jum pajjiżna ċelebra il-ġimgħa l-kbira u l-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li hija simbolu ta' mħabba li ma titlob xejn lura. Fil-ġimgħa l-kbira b'niket kbir il-Knisja tiċċaħħad miċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa u minflok għall-ħabta ta' tlieta ta' nofsinhar tiġi ċċelebrata l-azzjoni liturġika tal-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej. Kien il-Papa Piju XII li fl-1956 daħħal it-qarbin f'din il-funzjoni bl-osti li jkun fadal mill-konsagrazzjoni ta' waqt iċ-ċelebrazzjoni ta' ħamis ix-xirka. L-azzjoni liturġika tal-ġimgħa l-kbira ma tibdix bir-rat tas-salib u lanqas tintemm bil-barka taċ-ċelebrant. Fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, l-Arċisqof Charles J. Xikluna waqt il-funzjoni spjega li fil-jum solenni tal-ġimgħa l-kbira aħna l-koll ninaqdu mal-ġnus li waqt il-Passjoni ta' Ġesu kienu qed iħarsu lejn min nifdu. U kien hawn fejn għamel referenza l-Evanġelju fejn wieħed mis-soldati qabad lanza u nifet il-kustat tal-Mulej. Zakkarija jgħid li aħna konna li nifidna il-qalb għażiża tal-Mulej. U dan huwa l-misteru qegħdin niċċelebraw illum meta nħarsu lejn Ġesu bil-kustat tiegħu minfut u nifhmu li l-kol kemm aħna qegħdin inħarsu lejn min kull wieħed minna. U tenna li din il-ġurnata tfakkarna kif l-ubbidjenza ta' Ġesu issalvana l-koll. L-ubbidjenza ta' Ġesu li salvana. L-imħabba tiegħu li aqwa mid-djufija tagħna, mid-dnub tagħna. U għalhekk aħna l-koll għandna nilqgħu lill-Alla bħala is-Salvatur tagħna. Aħna wkoll inħarsu lejn dan ir-raġel, inħarsu lejn min nifidnieh bil-lanza. Ejjew waqt li nħarsu lejh nilqgħuh bħala s-Salvatur tagħna. Matul il-jum saru diversi funzjonijiet oħra tal-ġimgħa l-kbira fil-knejjes ta' madwar Malta u Għawdex, fosthom fil-Bażilika tal-Assunta fir-Rabat Għawdex u fil-Knisja Arċipritali ta' San Lawrenz fil-Birgu. Aktar kmieni matul il-jum, bosta kienu dawk li għamlu seba' visti b'talbu riflessjonijiet quddiem is-sepulkru. Dan apparti li oħrajn jduru diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex biex igawdu il-wirjiet tal-ġimgħa l-kbira. Sfortunatament ħafna purċissjonijiet madwar Malta kellhom jitħassru minħabba li t-temp matul il-jum kien wieħed ferm instabbli. F'Għawdex tħassru il-purċissjonijiet kollha. Madankollu kien hemm lokalitajiet oħra fejn il-purċissjoni saret hekk kif ma kienx nieżla x-xita f'dak il-ħin u għalhekk daw kollha li xtaqu li jkomplu bid-devozzjoni setgħu jgawdu l-varju jieħdu sehem f'dawn l-attivitajiet.